L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Għalina Malta l-ewwel dejjem u fukati li nibqgħu nwettqu l-pjan li tridu intom għal pajjiżna. Dan kien messaġġ ewlieni li għadda l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela f'attività politika sabiħa f'Ħażabbar bit-tema is-saħħa lil Maltin. U din folla mdaqsa li ħonqot il-venda ta' Ħażabbar, il-Prim Ministru tkellem fuq l-għaqda mhux biss fuq livell ta' partit, iżda anki fuq livell ta' pajjiż. Nerġa' niġi hawn u nitlobkom dik il-ħaġa waħda illi tlabtkom dejjem li nibqgħu maqudin bħala pajjiż wieħed, maqudin bħala pajjiż wieħed. Tħallux lil min jipprova jifridna. Pajjiżna jibqa' b'saħħtu meta jkun maqud, meta naħdmu għal xulxin b'imħabba lejnu għal pajjiżna. Araw għalihom il-kilba l-poter l-ewwel għalina Malta l-ewwel u Malta l-ewwel u qabel kollox. Il-Prim Ministru saħaq li l-kampanja tal-Partit Laburista is-saħħa lil Maltin tfisser li bħala pajjiż nibnu fuq il-kisbiet li qed jagħmel pajjiżna u nagħmlu aktar. Dr. Bela semma kif l-ewwel mandat li natalu il-poplu ta' fiduċja f'elf-proposta biex jitwettqu 1000 kisba li qed jiġu implementati kollha. Il-Prim Ministru semma wkoll l-aħħar laqgħa tal-Kabinett li saret man-nies bit-tema tal-ekonomija fejn investituri tkellmu dwar l-istabbiltà li jsibu f'pajjiżna u dwar kif bitkabbir li qed jaraw se jimpjegaw aktar nies. Il-Prim Ministru qal li elezzjoni jew mhux il-familji għandhom jistennew aħbarijiet b'saħħithom fil-qasam soċjali u f'appoġġ akbar lill-familji. Hawn semma ċekk lil ħaddiema li rċivew kull sena. F'din l-inizjattiva biss fuq medda ta' 7 snin il-familji irċivew 130 miljun euro għal bżulija tagħhom. Elezzjoni u mhux dak iċ-ċekk irċevejtuh kull sena. Elezzjoni u mhijiex aħna dejjem magħkom u warajkom. Dr. Abela semma wkoll aktar għajnuna permezz tal-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja u l-miżura li ħatibda minn din is-sena, dik ta' qotja ta' 1500 euro għal ġenituri li wliedhom baqgħu jistudjaw wara l-edukazzjoni obbligatorja. Il-Prim Ministru temm jgħid li quddiem elezzjoni jridu naħdmu pon wieħed biex nagħtu is-saħħa lil Maltin. Maqudin bħala pajjiż, maqudin għax għandna pjan għal pajjiżna illi rridu nibqgħu nwettquh għax triduh intom maqudin pon wieħed se nkomplu nagħtu is-saħħa liż-Żabbarin, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi.